familjari bqajna nagħmlu qudiesa kull darba fis-sena dejjem issir il-Furjana, ma mhux ma tniżżilix, tibda tgħid vera, xi kultant tgħid imma da vera, ġara da vera, ġifieri għad niżallhom ħajja 24 sena li tistennieh, dejjem tistennieh, imma mbagħad quddar aħna kien nkunu nsemmuhu, kien iżomm mal-Ingliżi, allura meta jilagħbu l-Ingliżi morala kieku bħalissa x'nu moral. Ġifieri li anke ħażabbar stess kulħadd kien kulħadd għamilna mis-sibt filgħodu. Sakemm sar il-funeral sa tlieta, ġifieri ħin kollu bin-nies. Ħin kollu qed missieri kien segretarju tal-Gażin tal-Banda. Missieri kien jieħbu ħafna nies, ġifieri kemm sħabu tax-xogħol, kemm ħażabbar, ġifieri kulħadd kien jaf. Kellu l-da tiegħu, ma però kulħadd kien iġiblu rispett. Ġifieri kien ħabib ma' kulħadd, kien ikellem lil kulħadd. Fem dejjem iġġedded il-memorja kull sena, ġifieri issir il-quddi tiftakar fih dejjem u sena sena però ma bda żminijiet imbagħad u s-soltu ssir qudiesa il-management mill-management, però dis-sena għadna ma nafux hekk issa ssir jew le. Għax jiena kull sena li 24 sena b'dis-sena mmur nagħmel il-fjuri fuq il-monument li hemm fid-daħla tat-Tarsna. U minnu nbidlet il-bina l-mefem, jina rrittilet nħu permess biex immur ma ħallix nidħol. U kien għalina l-għalna titlu xintridu, s-soblu kien jagħmel u liza, pero dis-sena għadna ma nafux akkussa s-sirja u le. Nifhem, ma kienx faċli, għax jien kont li żar waħda 22 sena. Nifhem, mbagħad isek ir-responsabilità ħut iż-żewġ, spiċċajtina biss id-dar. Il-responsabilità ħat iżdiet iktar. Għaddarba minnhom l-istess konta nibolmla, ma konta billej bolmla u ċempluna li weġġaw erba' u ma realizzajċ li missieri kien billej. Fetti li noħroġ bira nara l-mutur qed tibħaq ta' billej ġien, mbagħad kien ċempellu qalli le ma ġara xi qalli jien all right.